Antonello Bene Salvilkom u jagħtikom merħba l-programm numru 133 mis-sensiela botta u risposta. Le din mhix ċajta tal-ewwel ta' April mhux soltu li tarawna nhar terba imma ċirkostanzi u l-affarijiet li ġew f'dawn l-aħħar 24 siegħa talbu bżonn illi llejla nidħlu għal dan il-programm episodju straordinarju tas-sensiela botta u risposta. Infatti, diġa qegħdin taraw l-ewwel pakkett ta' panel u qabel ma nibdew nfakkurkom li qegħdin live u wkoll fl-istess ħin naraw naqra nħeġġukom xkol taħdu sehem fid-diskussjoni li għandna matul din is-sija, imma qabel xejn bħas-soltu naraw naqra x'ser ikunu t-temi tal-programm tal-lejla flimkien mal-announcer tagħna Janika Rapinet. Janika, fidejk. Temi ewlenin għal-programm tal-lejla. Malta tibqa' fis-sezzjoni D tal-UEFA Nations League. Tielet eliminazzjoni fallimentari għall-Azzurri mit-tazza tad-dinja. U kif qegħdin taraw illum sejrin nitkellmu fuq dak kollu li ġara lit-timijiet nazzjonali Maltin u Taljani l-bieraħ. Nfakrukom ukoll illi qabel xejn ukoll nixtieq li ġa minn issa nirringrazzja lit-tim kollu ta' botta u risposta li malli dalgħodu fis-6:30 ta' filgħodu batt il-messaġġ l-aħwa għandna bżonn nidħlu wieħed kollha ġew jesser nidħlu ħalli nitkellmu. Mela, fl-ewwel parti tal-programm tal-lum kif diġà forsi qegħdin tinnutaw se niddiskutu il-fatti marbuta mal-logħba Malta-Lussemburgu il-finali tal-UEFA Nations League u qabel xejn bi pjaċir nilqa' l-ewwel il-Viċi Editur tal-Kamra Sportiva Mark Xkembri, kif ukoll għandna lill-kap tas-Southend Core Lewis Aġus u l-editur tal-paġna Malta Sport Christopher Francalanza li nixtieq nirringrazzja lil-lejla oġobhom jingħaqdu magħna. Mark, ħalli nibda bik u mbagħad ukoll niftaħ id-diskussjoni. Kien hemm aspettattiva kbira marbuta ma' din il-logħba, biss il-Maltin f'żewġ logħbiet laqtu 5 u ma qalaw xejn. Id-delużjoni naħseb li kienet waħda kbira. Nħu l-ewwel kummenti minn għandek u mbagħad nistgħu niftħu wkoll għal Christo Lewis. Mela, l-ewwel ħaġa l-lejla tajba lilek Antonello, grazzi ta' din l-opportunità u nsellem il-Christopher u lil-Lewis u l-Lewis irrid ngħidlu proset tas-Southend Core kellu opportunità li darba nsifer magħhom nara l-Malta kontra l-Italja ġobari. U naf mod perfett kemm jieħdu bis-serjetà l-affarijiet. Ġifieri u anke minkejja il-perjodu ta' dal-ġiex logħbiet ma kien xejn sabiħ imma xorta baqgħu isostnu t-tim, speċjalment ewwel ġo Lussemburgu. Mela, ħaniġi għall-punt. Jiena naħseb illi il-pressjoni żejda li nbniet fuq din il-logħba sfortunatament flok għamlet ġejt nista' jkun li sarfet fiktar deni. Biss l-logħba tintreba minn min jiskurja iktar gows, il-Maltin kemm fiż-żewġ logħbiet tilfhom ammont ta' gows, nikbi iż-żmien li kien hemm Michael mifsud mat-tim nazzjonali llum, biss però ma rridx inħares u nillimita ruħi fuq dawn il-180 minuta li għadhom kif intemmu, imma irrid inħares mod holistiku lejn is-sitwazzjoni għax mhix xi ħaġa tat-tim tal-kbar biss, imma sfortunatament anke fl-Under 21 kien hemm riżultati ħżiena u għar fl-Under 19. Qabel sa ftit ta' snin ilu kont ngħid sal-Under 17, Under 19 il-plejers Maltin iġaħxquha mat-timijiet ta' barra sakemm imbagħad hemmhekk jagħmlu l-livell. Imissa sfortunatament laqas hemmhekk. U dit tmur problema naħseb li rridu nħarsu iktar l-isfel fil-profond ġol grassroots. Ma nixtieqx nieħu ħafna aktar ħin hemm ħafna x'nilabor, imma persi hemm kwarta biss u naf li hemm iktar mistoqsijiet dawk l-ewwel punti li ppreparajt ġo moħħi.
Mela, Chris, Lewis, nuħna għal kummenti minn għandkom. Lewis naf li għadu kemm ġej minn Lussemburgu wkoll. Ħanibdew bik, Lewis, u mbagħad nkomplu bi Chris. Fimni, l-ewwel qed insellem lilek Antonello, l-Mark, il-Christopher, ovvjament il-nies li seguna barra. Ma kienx logħba faċli kemm il-home u kemm away. Jiena lija personalment il-logħba ntilfetaw Malta, mhux ġol Lussemburgu. Il-logħba ntilfet ukoll ma dak it-tieni gowl li lajna fit-93 minuta tal-logħba Malta. Però ma naqbilx li ngħid li kien hemm build-up kbira għal logħba x'inti ma jkollokx build-up għal-logħba finali, ma nafx meta jkollok il-build-up. Li forsi li issa on a hindsight tibda tanalizza u ġara ma ġarax. Jina seb li ġara li il-riżultat tal-Finlandja, speċjalment dak li ġejna 1-0 away, għamlet bina, fis-sens li min jra l-logħba u jekk tanalizza l-logħba dikinhar, riżultat, msellu riżultat giddib, imma aħna skurjajna blun kaxut li tajna lej l-asta, mentre fil-Finlandja dikinhar li tiftakru sew, labu bażikament kontra Henry Bonello. U ma kienx Henry Bonello save straordinarju u tmalli hemmhekk ma x'kien se jiġri. Biex taxxaqa, wadri ġew 3 punti mela aħna kull ma bdejna nsemmu biss huma il-3 punti li ħadma fil-Finlandja away. Biex taxxaqa ġid dik il-prestazzjoni, waħda mill-isma' prestazzjonijiet li kellna fl-aħħar snin kontra il-Polonja. Fejn hekk ukoll tlifna b'gowl fl-aħħar minuti b'gowl devjat xut minn barra kaxxa. U naħseb daw iż-żewġ logħbiet flimkien meta kombinuna r-riżultat u l-prestazzjoni kontra Poland, allura meta semmi l-Lussemburgu, in-nies jew anke l-medja jew anke l-MFA stess, bdejna nsejħulhom tim jittamparna. Meta inti tra fuq il-karta, biex ngħidu hekk, l-Lussemburgu aħjar minn non-paper, l-ewwel 11 tagħhom jilagħbu kollha barra. Issa min jilab second division, min jilab flik importanti, taħsiet għandhom plejer mal-Benfica, li jekk mhux se jeżbad skull anke kontra Real Madrid fiċ-Champions League, joħor ma' Dortmund. Wadri hemm id-diskrepanza tal-klassifika fil-ranking tal-FIFA, wadri qegħdin kważi timpost aqwa minna. Lussemburgu huwa tim b'saħħtu għalina wadri. Allura ġera tal-hype li aħna l-Maltin kif ikonna riżultat pożittiv nippretendu li l-logħba ta' wara ħarġa jkun l-istess prestazzjoni, l-istess riżultati. U sfortunatament ġota għali hemmhekk nemmen fejn tlifna kwalifikazzjoni. Għalkemm jekk tal-istatistika ta' għali aħna kellna 9 xuttijiet, għal 11 xutt li l-asta b'kollox huma kellhom 2 bażikament u daw skurjawhom 2 huma jew 3. 3 chances. Attempts fil-fatt f'taqali 10 b'7 għal-Maltin, shots on goal 3 b'2. Fil-fatt korrettament. Minn 3 skurjaw 2, innuqqas naħseb li ġara f'dal ġiex logħbiet inħass il-pożizzjoni ta' striker pur ġol kaxxa. Għax kun hemm li kellna striker pur, wadri għandna nsemmu lil Xuaref u nsemmu lil Cardona li daw mal-klabs tagħhom it-tnejn mal-linja jilagħbu ħadd minnhom striker pur. Wadri kun kellna naħseb striker pur, naħseb jiena l-affarijiet kienu differenti, imma il-players huma dak li huma dawk li hemm. Ġol Lussemburgu labna aħjar milli labna ġo Malta. Fatti ġol Lussemburgu aħna kellna 14 xut li l-asta jew 14 ċans kontra 11 tagħhom. 5 kull wieħed on target, ma skurjajniex għax ġab żewġ jew 3 saves brillanti il-goler tagħhom. Ħriġna with the right attitude għax sal-ewwel 20 minuta nista' ngħidlek aħna konna issa aħna ovvjament jien għaddi ma rajtix il-logħba fuq television kif rawha bosta, jien rajt il-logħba minn hemmhekk minn ġol anglu vodiri minn ġol del corner fleck fejn konna il-Maltin aħna vodiri forsi il-perspettiva tal-logħba tkun differenti, però aħna l-ewwel 20 minutes issa ngħidlek konna fuq Lussemburgu l kollu. Li ġara tellaw ballun wieħed u rajnieh. Minn hemmhekk il-logħba inbidlet. Bqajna xorta nemnu, speċjalment meta Henry Bonello salva l-penalty qabel halftime, ħriġna u bqajna nemnu, però mbagħad reġa' kontra x-xejn tal-lob ġiet tieni gowl u mbagħad titkeċċija tembong u minn hemmhekk il-qudiem kienet one way traffic għal Lussemburgu. Il-verità diki, m'hemmx tagħmel, wadri ħarsu l-qudiem hija faċli bħalissa ħadd jibda waħħar f'dak u fl-ieħor, però hemm ix-xogħol xisir u l-iktar punt li jinkwetani kif qal Mark apparti tim akbar huwa x'inhu jiġri hemm isfel fil-19s, fil-21s, fil-17s, eċetera. Please. Jekk wieħed joqgħod jara f'daw il-ġranet u daw hija statistika allarmanti. B'kollox it-timijiet tan-nazzjonal lajna madwar 30 gowl.
kollox, jekk toqgħod tara t-timijiet tan-nazzjonal. Ġifieri qed inqis under 19s, under 17s u under 21s, morru waraw il-fixtures f'daw l-aħħar window u tal-armaw ruħhom. Inkluż ovvjament il-kbar li lajna 5 goals. Home away average ta' aggregate ta' 5 b'xejn. Xi ħaġa li allarmanti għalija huwa illi ovvjament nisimgħu dina illi speċi jiena ma waħħax fil-players, jiena waħħal fis-sistema. Is-sistema illi mhux qiegħed mhux u laqqas inwaħħal fil-coach. Inwaħħal fis-sistema illi qiegħda tingħażel waħda wara l-oħra għal snin u għal snin falliet. Għaliex maħniex qegħdin intellaw players effettivi illi bħalma semma Lewis striker tal-kaxxa. Fil-passat dejjem kellna strikers tal-kaxxa. Jiena kemm inni niftakar jiena kemm kont referi fil-passat kellna lil Michael Mifsud, kellna lil Andresh Kembri, kellna lil players oħra illi Ġowżar qed jiġi l-frasi jiena. Stefan Sultana, top scorer Malti ta' kull żmien. Imma. Li ma nazzjonali ma tantx kien suppost Stefan Sultana, ironikament. Sorry? Ironikament Stefan Sultana ma nazzjonali ma tantx kien suppost. Veru. Eżatt. Veru. Daw l-aħħar jekk toqgħod tara kull ma skurjajna taħt Deleo huwa 4 goals ta' 4 goals. Kemm ilu hawnhekk Deleo. And we conceded 26 jekk 24 goals, sorry. L-unika daw ma ftit statistiċi. L-unika clean sheets li kellna kienu 2. Waħda mal-Litwanja u oħra mal-Finlandja. Henry Bonello bisport niċċekkja naqra, excluding il-lobit ta' Luxemburg, da għamel 30 save. Li kieku ma kienx Henry Bonello għalina f'daw l-aħħar lobit kemm ilu hemm Deleo. U jiena nerġa' ngħid, jien ma waħħalx Deleo. Deleo anzi huwa bniedem illi ġie bħal minn assistant coach għall-Iberak sar coach ta' tim nazzjonali Malti u għawek irrid ġifieri dina nixtieq nkun naf min qed jażilhom il-coaches tat-tim nazzjonali u għalfejn qegħdin nażlu il-sistema Taljana meta s-sistema Taljana ilha tfalli għal dawn l-aħħar 15-il sena. Jiena di nixtieq insaqsi. U kull darba li nikkritikaw naqra jgħidulna illi aħna negattivi. Kull darba li nippruvaw ngħidu isma' ħanagħmlu xi suġġeriment u aħna nikkritikaw għaliex inħobbu l-futbol, inħobbu l-Malta, għaliex nixtiequ naraw il-Malta tkun aħjar. Għaliex maħniex qed nesportaw il-plejers imma qed nimportaw inġibu l-plejers minn barra naturalizzati, imma nix kontri għad il-ħaġa, naqbel magħha, imma kif maħniex kapaċi ntellaw plejer mill-grassroots u nibdew b'sistema mill-grassroots li tibqa' tiela bħalma jagħmlu l-istess Luxemburg, bħalma qegħdin jagħmlu l-istess Belġju, bħalma qegħdin jagħmlu timijiet oħrajn madwar l-Ewropa kollha. Din hija problema u hija problema sempliċi ħafna. Meta inti għandek xi ħadd li qiegħed hemm fuq sempliċiment biex jiktab iċ-ċirkularijiet, biex jattakka l-medja, biex jattakka lil dak u jattakka lil ieħor, l-unika ħaġa li għandu jagħmel huwa li jerfa' r-responsabilità u ta' dan il-falliment, għax jiena nsejjaħlu falliment u huwa falliment, rid jerfa' responsabilità u għandu jwarrab minnu fih. Falliment, tista' forsi telabora fuq din il-fatt li qed tqis it-telfa tan-Lussemburg bħala falliment? Huwa falliment mu sempliċiment għaliex inti ma tistax tmur u taqla 5 goals meta inti bnejt din il-hype kollha, għamilt marketing campaign babaw min jaf kemm ġiet, ġifieri ma nafx kemm ġiet, nixtieq insaqsi di ħatkun waħda mid-domandi tiegħi illi se nagħmel ibqa' ċert illi mhux se jirrisponduni fuqha, imma nixtieq inkun naf kemm ġiethom jiena dil-marketing campaign bil-xarabank, bil-atturi, u mbagħad x'ġibna b'kollox. Jiena biċ-chartered plane b'ħafna nies minn tal-medja selettivi, għax ovvjament jekk ma nkunux imbaxxu rasna għall-amministrazzjoni u għall-establishment imbagħad dawk ma nistidnuhomx. Tajjeb,
Imma insomma dik hija xi ħaġa oħra. Skużawni qed immur on this rant, imma ovvjament xi ħaġa mhijiex qed taħdem u bħal kull industrija, bħal kull azienda, kull min mhux qiegħed imexxi tajjeb għandu jarfa' responsabilità u jdabbar rasu. Jiena almenu jien hekk naħsibha, I'm being quite frank, issa min irid jgħid illi forsi jiena wis kritiku, wis skjett, imma aħjar nkun skjett milli ovvjament nibqgħu naraw daw it-traġedji. Chris, ma laqbix miegħek fuq il-flus li fuq il-marketing campaign, għax marketing campaign bil-fors kellek tagħmilha, inti tinsix. Dik kienet l-ewwel darba li Malta ħadet il-finali. L-ewwel darba li Malta finali, ħad nilagħbu kontra tim mhux rinomat u aħna il-Maltin għandna l-vizzju misfut li ħafna minnhom mhux kollha ta'. Però il-maġġoranza nimlew il-ground biex naraw l-avversarju biex tim Malti. U d-darba bil-marketing campaign issa mhux se nidħol fil-mertu ta' x'nefqu ma nefqux. Bil-marketing campaign li għamlet l-MFA u min kien involut. Għall-ewwel darba telgħu 10,000 ruħ il-ground kontra tim mhux famuż, mhux popolari biex jissapportjaw il-Malta. Mal-Polonja. Li xorta kont se nkun hemm. Iva Franco, Christopher, mal-Polonja, issa Polonja u tim attrajenti naqblu. Mal-Polonja kien hemm il-ground, issa qed nilagħbu ġol Varsavja, mhux Malta, kien hemm iktar Pollak kien minn Maltin. U dak kontra tim li huwa daqsxejn attrajenti, meta kellek press bħal Lewandowski, eċetera. Ma' Lussemburgu bis-saħħa ta' Martin Campaign, erġa' ngħidlek, ma nafx kemm nefquk mhux euro jew 1000 euro. U di mhux tidħol dak il-metu. Però bis-saħħa tal-marketing campaign, bis-saħħa tal-hype li nqala, bis-saħħa li l-ewwel darba ħadbu finali, l-ewwel darba f'Malta li tim tal-livell tagħna ħajdu hekk tal-faxxa tagħna telgħu 10,000 ruħ jissapportjaw il-Malta. Fuq din il-marketing campaign ħadmet. Il-problema hija li l-hype, il-marketing, is-support fil-ground, l-attendenza tan-nies, ma il-riżultat fil-ground kien totalment differenti mill-istenni għan-nies. Dik il-verità. U diri, jekk tanalizza żewġ logħbiet, ma naħsibx li at the end of the day konna tim li kellna naqgħu 5 f'żewġ logħbiet. Però again, id-domanda tiegħi hija x'ġara mill-prestazzjoni tal-Pollak, tal-Polonja, nerġa' ngħidlek, mhux se nsemmi Finland, għax Finland ma kienx prestazzjoni tajba, għal volleyball xi. Ġara mill-prestazzjoni ta' Poland għall-prestazzjoni tal-Lussemburgu home u anke away. Dik il-verità. Mela, qabel ma nkomplu, għandna xi messaġġi li nixtieq naqra. Robin Camilleri mingħajr ma noqgħod nelabora fuq x'in il-problema għax hemm ħafna. Naħseb li l-livell ta' Lussemburgu huwa superjuri minn tagħna u naħseb li ċ-ċansijiet li nilqu kienu remoti. Ma konniex realistiċi meta konna qed nitkellmu fuq l-avversarji, Mark issa tkun minn għandek fuq din. Joseph Magri qed jistaqsi Joseph Magri se jidħol ukoll fit-tieni parti jekk l-MFA u se tieħu xi deċiżjoni fuq dan li ġara, issa Joseph sew ġibuh ukoll permezz ta' video clip illi se nurikom ukoll. U Norman Buħa ġaret jgħidilna l-futbol Malti kien għadu u jibqa' fl-abbissi. Jiena ili snin twal tajt qalbi mill-futbol Malti u jiddispjaċini biss għal dawk is-supporters li jibqu jsegwu t-tim nazzjonali Malti. Dik risposta mingħand Lewis fuqha. Mela, Mark, kumment minn għandek fuq Fakkani għax kien il-messaġġ għax. Mingħajr ma noqgħod nelabora fuq il-problema x'inhi għax hemm ħafna. Jien naħseb il-livell ta' Lussemburgu huwa superjuri minn tagħna u ċ-ċansijiet li nirbħu kien remoti. Ma konniex realistiċi meta konna qed nitkellmu fuq l-avversarju. Ara, meta inti tħares l-ewwel darba li ħares lejn Lussemburgu meta ġejna magħhom u iwa ġejna tim ma' tim tal-faxxa tagħna jew tikkażera aħjar minnha. Però mbagħad meta ntas li qed rajt il-formazzjoni tal-Lussemburgu, l-goalkeeper jilgħab fil-kampjonat tas-Sawdi kif qallu Swed mal-Benfica, l-or mad-Dortmund. Ħafna minnhom jilagħbu fiż-Żvajter Bundesliga. Hemm dak il-plejer li jilgħab ir-Russja. Martins. Jiġifieri aħna il-plejers Maltin fejn min bir-rispett kollu veru għandna xi plejers Maltin jilagħbu barra, imma xorta fejn jilagħbu daw il-plejers Maltin mhux il-livell ħanetu tal-inqas wieħed minnhom li huwa second division Ġermaniż għax huwa bil-bosta żgur aħjar minn dak il-kampjonati. Ġifieri il-verità hija li Lussemburgu u di għala Lewis preċedentament li l-pożizzjoni tagħhom fil-rankings tal-FIFA
ma tikdibx li għedin ma nafx kemm il-post fuqna minna l-għana f'40 laqasna f'kemm. Kważi 60, 58 mhux se jiżbal. Għax ħaġek, naf li bejn 40 u 60 għonx naf eżatt. Minna hija Għax ħaġem, ġiri, u naħseb li fil-verità, di ħarġet fid-der. Għax, all right, veru kif qal Lewis, it-tini go li jien li kont ta' għali għaw fin-naħa fejn kien hemm is-Southend Core. Bajt mibluħ kif ballon, baqa dieħel ġollasta dirett minn Kistudjat. Mark, araħ sew Kistudjat. u kien set piece li jitrenjaw fi training, għax daw. Bellezza kien, għax da għastejt dawru rriħ mill-loli. Kif għaddam, bellezza, ġeħmek turi biz, il-klassi taħħom u. U għammek fejn tifet kwalifikazzjoni, jittini għol lajna u Malta, u dira xweb saweb xejk. Għax kikot tlifna web xejaw, xorta kont nemmen li għadna fil-loba jem. Pero jena nibqa' ngħid, għalfejn aħna maħniex qegħdin nesportaw il-players, għalfejn aħna maħniex qegħdin nibatu il-players. Għax hawnhekk kulħadd jgħid fil-comfort zone, no? Lemma imma dik il-comfort zone, għalfejn mhijiex qed tiġi radikata minn naħa ta' fuq. Stess, għalfej qed niżdiedu noqogħdu inkluż aħna l-medja ta' nitkellmu fuq il-11 player, fuq il-format tal-lig, nitkellmu fuq affarijiet ħafna aktar serji bħal huma l-istat tan-nazzjonal li bħalissa fl-opinjoni tiegħi bdaw l-istatistiċi li għadni kif għattilkom jiena huma allarmanti u ma tistax tgħidilhom. Jiena jekk trid nżid xi ħaġa, żewġ punti ħanżid. Waħda, illi għandek players Maltin illi kieku mawx dan l-ammont ta' barranin ngħidlek illi kien jagħmluha ma' tim medju tal-Premier imma llum jażlu li jmorru jilagħbu fiċ-Challenge League għax jgħidulek hemmhekk għandna ċans żgur li nsibu postna. Hemmhekk diġà waqajna bil-rispett kollu timijiet ta' Challenge League pass. Plus. Max, ħan interrompi kien issa, għax imbagħad hemmhekk tidħol il-fattur tal-8 barranin. Il-fatt ġej għalija. Inti xorta ma tista' tagħmel xejn. Fil-fatt għalhekk semmejt ġiex punti antiċipajtni fl-ikon ħanejt. Kompli biex ma interrompi. Jiena li konħanejt u t-tini fat li wasanna huwa il-fat li għandek ammont kbir ta' players barranin li l-klabs lokali forsi jisibuhom komdi għax forsi jista' jkun li għandhom prezzijiet orħos mill-Maltin. Ma jiena fl-aħħar mill-aħħar panejt il-Bosman Root mhux Malta biss atlet ħafna mill-futbol kif nixtiequ jien. Imma li minn hekk jien nippreferi jkolli 5 barranin li jkunu ta' kwalità u jtejbu li il-level ta' tim mill-li għandi 8 u kull 6 xhur irid inbiddilhom. Jiena ħaġa ħanejdilkom, ħarsu naqra fil-kampjonat Premier u minix ħanqot insemmi timijiet, araw tim li għandu kwalità ta' players u nukleju Maltin u qed jinnexxielu jmur tajjeb. Minnu l-aħjar tim? Dawk li kollhom in-nukleju Maltin. Wara kollox Malti issa relevanti jekk hux jien minn raħal Z jew minn raħal Y, meta jiena naf li ħanilbes flok ta' tim, għas ħanitkellem fuqi kieku, jien inħoss ċertu dem. Barrani, issa jiġi barrani għaw. Tgħidlu hemm dan id-derba jaħraq għaw Malta ta' bejn it-talitin u t-talitin. Għalih hija taw għall-flus. Jaf li 6 xhur oħra jaf jiswoppja t-tim u jmur mat-tim liħor. Mark, din hija konsegwenza mbagħad għal fil-players tagħna mhux imorru barra. Jien kien scout tal-futbol, fejn ġenerat player Malti. Mhux hekk? Challenge League. Mhux hekk? Fil-NDL 1. Player Malti qabel ma jmur barra minn Malta, irid juri xaf fil-pitch. Issa, jekk dawn players Malti mhux qed jidhru fil-pitch. Ċert li bħal players Maltin hawn mijiet ta' eluf fl-Ewropa. U l-scout, il-football scout. Ejlek jiena fejn ġenerat ila fil-Challenge League. Sawa fejn ħanieħdu. Imma matlu bis il-problemi għadi, għaw ċertu liġijiet illi minħabba daw tal-free movement ma tistax tagħmel limitu fuq kemm il-barrani. Le, tista' tagħmel li żomda xi. Ma tistax tagħmel limitu fuq kemm il-barrani timpjega u ma timpjegax sewwa, issa. Però inti tistaħħal tiddur magħha kif iduru magħha Malta tgħidu isma' tista' tiffirma kemm trid jew però jrid ikollok eżempju 6 homegrown mal-ewwel 18. Irid ikollok bil-fors
3 homegrown fil-pitch. Daw tista' minnhom dan il-regolamenti, ħadd jimpedik. Jien mhux qed ngħidlek il-barrani tiffirmax, però inti mbagħad tagħmel ċertu regolamenti. Issa, titra l-konsegwenzi kollha. Jekk aħna mbagħad il-clubs niddependu mill-flus, aħna l-unika income li għandhom il-clubs huma jekk imorru fl-Ewropa, tnaqblu? Ekku. Mela jekk inti issa li clubs imponejtilhom li ħaddaħħalhom jisrabu b'5 barranin biss, qed nispara figura sewwa. Tista' tgħidli dawn il-clubs kif se jikkompetu fl-Ewropa dak il-livell. Niġu sekbina ta' ġiex naħat. Appuntu, issa tittaz, il-clubs ovvjament qed jażlu qed jaraw in-naħa tagħhom. Il-konsegwenza tagħha hija li ħadbati in-nazzjonal. Jiena nintaqam ħafna nies għax inġibu l-barranin u mhux inġibu l-barranin għan-nazzjonal. X'għażla għandha l-MFA biex tkun tista' tikkompeti biex l-ek terbaħta tikkompeti ma' timiet oħrajn. Jekk jiena il-clubs Maltin maħniex nagħtu ċans lill-plejer Malti. Sewa, jew għax għal raġuni finanzjarji għax li timur fl-Ewropa forsi timur bi-skwadra tajba allura il-Malti mhux tieħu ċertu livell. Fjama għandix għażla. Nista' naqla punti ieħor Lewis. Nista' nitkellem. Kull ma tfadlilna 4 minuti jew messaġġ li nixtieq naqra din l-istituzzjonat voldi Chris fil-qosor. Kelli għafma l-ewwel u l-konsekwenza ta' kollu huwa li tfal qed jifqu issa minn ta' żgħira għax qed jitilfu l-interess u jaraw il-ċans tagħhom remot fil-Premier. Għax il-ġenituri tagħhom qed jispiċċaw jgħidulhom isma' jew ħanħallaslek għal ħaġa jew ħanħallaslek għal oħra għax il-flejjes eżorbitanti biex jilagħbu ġo nursery huwa kbir. Chris, illum il-ġurnata. Chris, ħanajlek, il-flejjes serraħ rasek mhumiex kbar għall-affarijiet li jirċivu bin-nursery. Ma jiena kont involut f'nursery, kważi 17 sena ma klaf in-nursery. L-ispejjeż tan-nursery splodew il-fuq. Splodew. L-istess ħaġa qed ngħidu. Badri coaches tiġib coach tajjeb titħallsu. Tisaw għandu jitħallas sew, da ma sax titħallas coach bil-100 euro l il-ġurnata, jgħidlek noqgħod bil-100 euro id-dar. Badri l-ispejjeż olew, allura ovvjament jgħidu l-ispejjeż l-unika inkam huwa mill-fees tan-nursery. Dik il-verità. Il-futbol madux kif kien qabel, il-volontarjat kważi spiċċa totalment, u dir illum anke tqabbad grounds manager ħodlok xi ground. Għalfejn irridu il-flus qed jinstabu, mhux qed ngħid tal-clubs biss imma qed ngħid għall-umbrella kollha tal jekk qed tinstab għandhom ikunu s-sussidjati kemm jista' jkun il-clubs kif jistgħu biex ikollhom nursery well equipped ħalli mal jibdew itellaw it-talent il-ġodda mhux jiqfulek ta' 10, 12 meta diġà jkollhom potenzjal. Jiena li hawn għedhom l-ikbar żbalji li opinjoni tiegħi personali hija li l-eżempju l-minors ġie under 21 issa mhux minors, mela inti tifel li under 17 ma kienx jilab regolari kien reserve. Da, jilli kien ħamur issa qabes minors, jien kien ma konx tilab under 17 regolari, ħanilab ma' tfal 4 snin kbar minni u jaflek. Waħda mill-problemi li għandna. Ma insomma, dawn huma kwestjoni kbira li għalli nista' nagħmlu saħda nitkellmu. Mela, għandna messaġġ minn Antalan Formosa qed jgħidilni hekk. Malta għandna problema f'livell ta' nurseries għax hawn wisq nurseries u akkademji u tfal tajbin jispiċċaw jintilfu f'sistema, mentri l-eżempju tal-mudell tal-Olanda, it-tfal li jippromettu ta' 6 snin imorru fl-Akkademja Nazzjonali u ta' 15-il sena jkunu jistgħu jiffirmaw kuntratt professjonali wara 10 snin ta' formazzjoni minn coaches professjonali. L-Iżlanda kellha mudell ieħor u ħadem ukoll fejn esportaw ġenerazzjoni ta' 30 tifel promettenti fl-2005 f'kampjonati skandinavi fl-Ingilterra u l-Ġermanja u wara 15-il sena għataw il-frott u kwalifikaw għat-tazza tad-dinja u għal. Isma' fuq dal-kumment tal-għan. Kemm nikkorreġi l-għalan biss hawn Malta sar ħarasek ma' lebdak akkademja. Dil-kelma akkademja għadhom ma jafux x'ifisser biex tkun akkademja. Hawn Malta għandna nurseries u dasek. Hawn Malta, ton, ġiex punti u nagħlaq bihom jien. Waħda plejers li jmorru barra Maltin sfortunatament jiġu lura wara 6 xhur. Minha raġuni u minn l-oħra sa wara 15-il sena. U f'din mhux ħan nkun negattiv. U f'dan forsi l-affarijiet deludenti li tinsemmu nixtieq nagħti proset lill-Ewron li jekk mister żball skurja mat-Torino u l-Kejdin Tanti li qed ikollu staġun promettenti ħafna mal-Ġenova. Jiġifieri xi kultant
titfaċċa xi stilla għajnin U mit-tema. Ewrun der li tilab barra kif daħal fl-aħħar 20 minutes ma' nazzjonal. Naħseb kellu prestazzjoni tajba jien Ewrun. Waħda mill-aħħar Għalli ngħidu għalaqna naqra bil-pożittiv. Waħda mill-ħaġa Naqbel, pożittivi li kellna fil-skwadra. Naqbel. U hija inizjattiva ta' Valletta Football Club li nuħ li iġġib ir-release u kollox. Mela, nixtieq nkomplu ħafna nkellem fuq dan l-argument. Ma tax nitkellmu ton. Eżatt, il-ħin allokat għal din il-parti tal-programm għala ibqgħu magħna. Tieni sekonda waħda ton kemm nirringrazzja u nagħtihom ngħidulhom grazzi lis support l-Iskola ta' Tim Nazzjonali Malti kemm li ġewwa Malta kif ukoll speċjalment dak li telgħu il-Lussemburgu biex support. U keep up the good work, Lewis. Eżattament, il-xogħol li tagħmlu intom bħala Southend. Għax imprezzabbli, nammirakom tal-ħidma tagħkom, Il-qalb. Il-qalb kbira, Ħafna. enormi. Mela, grazzi lil Lewis u lil Mark tal-li attendew għal din il-parti U Christopher. tal-programm. Issa, morru nieħdu tazzilma li fit-tieni parti wara dal-blok ta' reklami li għandna se nkunu qegħdin naqbduha fuq il-falliment liħor li kellna l-bieraħ dak tal-futbol Taljan. Ibqgħu magħna il għaliex dal-waqt se nkunu magħkom wara dawn ir-reklami. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabed.com. Inaqat magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabed.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. eabed.com. L-għażla tal-Maltin fejn tista' tilab u tirbaħ. Inaqat, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. eabed.com. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta llum edizzjoni straordinarja minħabba wkoll l-aħħar aħbarijiet li kellna f'dawn l-aħħar 24 siegħa. Fit-tieni parti tal-programm għandna panel kompletament differenti. Chris baqa' magħna, nirringrazzjawh
tal-li illum ser jibqa' magħna tul il-perkors tal-programm u nilqgħu lill-membri tat-tim tal-Kamra Sportiva Roberto De Briccato, Joseph Magrel din it-tieni parti fejn se niddiskutu xi ħaġa li naħseb speċjalment jien Roberto u Christian ta' viċina ta' xulxin żgur li qatt ma konna se nobsru li se ngħixu. Dik li naraw lill-Italja tfalli mhux edizzjoni waħda tat-Tazza tad-Dinja imma tlieta għaliex il-bieraħ it-Taljani ġew eliminati mill-finali tal-playoff kontra il-Bosnia Herzegovina. Roberto, fidek biex tintroduċi s-suġġett? U ma nisimgħu minn Joseph u Chris. Nsellem il-Chris u l-Joseph u l-daw kollha tsegwuna. U fem, nintroduċi s-suġġett, naħseb ma tantx hemm xi tajt, hemm ħafna xi tajt, però ovvjament l-introduzzjoni hija l-falliment u d-diżastru li ilu għaddej minnu l-futbol Taljan minn wara li rebħu tazza d-dinja fl-2006. Ovvjament. Tina reazzjoni fuq il-logħba tal-bieraħ, ħalli niffaċilita. Ma din hija t-tielet darba l-Italja ma kwalifikawx għat-tazza d-dinja, però qabel tajjeb li nfakkar id-diżastru li kellhom fl-2010 u fl-2014. Jiġifieri il-ħażin ilu jinħema, mhux issa, jew mhux meta kien hemm Ventura, jew meta kien hemm Mancini, jiġifieri d-diżastru ilu ġej. U naħseb huwa riżultat tan-nuqqas ta' pjanar u tal-burokrazija żejda li kemm il-darba tkellimna dwarha li hemm fl-Italja u fil-futbol Taljan li ovvjament issa qed taqta' l-frott negattiv tiegħu. Mela, nfakkurkom ukoll qegħdin live għal daqstant kull min jixtieq jgħid tiegħu fuq il-falliment tal-futbol Taljan qisu li tgħidu tagħkom ukoll fis-sezzjoni tal-kummenti. Joseph, l-introduzzjoni tiegħek ħallu reazzjoni minn għandek fuq il-logħba tal-bieraħ. Nitolbok tixel il-mikrofon. L-ewwel nett tant li kont insegwi l-programm proset ta' diskussjoni interessanti lilek il-Christopher u l-sħabi l-oħrajn Marco Lewis u kemm ngħaddi naqa' kummenti jien ukoll għaddi nistenna r-reazzjoni tal-MFA wara dak li ġara l-bieraħ imma bħassu l-MFA dejjem muta imma dak il-ħilu. Ara, ħankun onest, jekk naħseb tal-prestazzjoni li kellhom li kellu t-tim tal Taljan il-ġimgħa mal-Irlanda u tal-lum, mhux għax mal-Irlanda kienu t-Taljani tal-06 jew it-Taljani ta' żmien Baġġo jew ta' żmien Paolo Rossi, imma l-mienu kienet performance li prestazzjoni li tgħaddi b'xi mod. Però l-bieraħ toqgħodx rajna naħseb issa jekk issemmi ovvjament il-futbol nazzjonali Taljan qiegħed hawn u t-tim tal-Bosna qiegħed hawn on paper. Però l-bieraħ onestament għalija personali naħseb il-bambin ma rridx li t-Taljan jinqala ma' 90 minuta. L-ewwel nett, il-Bosnia, tim illi għalija kien konċentrat matul il-logħba kollha. L-unika żball li għamel il-goalkeeper fejn biżbal qassam il-barella ta' passaġġ il-Mojsek kienu skurjaw. Sewwa? U mbagħad bażikament għalija kemm alla kien hemm Donnarumma. U onestament bħalissa jiena kulħadd jaf kemm inħobb l-Italja jiena bħala futbol anke bħala pajjiż u anke l-familja tiegħi għandna background li nħobbu l-Italja u għandi poster qed nara t-tim ta' 2006 u jaqbadni l-biki. Opinjoni tiegħi għax għall-logħba ma tantx hemm xi tgħid il-bieraħ li ovvjament dak iċ-ċans li falla Di Marco ta' Pio Spost ta' ras ma tantx kien hemm xi tgħid. Jiena wkoll nixtieq nagħmel domanda. F'dan it-tim preżenti bħalissa, jien mhux ħanoqgħod nippunta subajja la lej Gattuso, la lej Buffon, la lej Bonucci jew lej Kellini. Mhux ħan nippunta subajja lej ħadd. Kellini x'għandu x'jaqsam. Sorry, Bonucci u mhux qiegħed fil. Naħseb għall-Gravina qed tgħid tal-President tal-Federazzjoni. Le, dak ħal semmih, Kellini mhux qiegħed bħala Ħankellmu dirigent. fuq u tibżax. Le, Bert, jien qed ngħid mhux qed nippunta subajja lej ħadd minnhom. Ma Kellini diriġent tal-Juventus mhux tal-Italja. Mhux Kellini, Bonucci u liħor minn minnu mela. Buffon. Buffon, Gattuso u Bonucci, skużawni. Issa, mhux ħadd ippunta subajhom lejn daw it-tlieta, però l-problema hija kif qal tajjeb Roberto, mindu faqqa l-iskandlu tal-Calciopoli, il-futbol Taljan jisek bħal inti qbad pistola u sprajt il xi ħadd tuqtiltu.
Dak huwa l-futbol Taljan. Jiena opinjoni tiegħi issa forsi sħabi hawnhekk jistgħu jtuni naqgħu jistgħu ma jaqblux minn jiena li hija bħalissa it-tim Taljan klieten plejers ta' livell. Donnarumma, Calafiori u Tonali. it-tlieta li Dawn huma biss fil-livell. għalija. Jiena ħaġa oħra ma nistax nifhem, eżempju, il-Kastanji tal-Lazio nemmen li għandu jkun postu hemm. Romagnoli, ir-riċċi ma jaklux. Di Lorenzo sa fejn naf ma kienx ma jatlaqqas. Lorenzo jidri li mweġġa ma. Mweġġa da Lorenzo. Di Lorenzo mweġġa, Di Lorenzo ora, Di Lorenzo mweġġa. Romagnoli minna li jak kelli jinġari ma minna li jak kienet ċismu ma jatlux laqqas hemm ċertu plejers li għandhom bżonnhom fin-nazzjonal. Diki, ma nafx ġifiri fejn ħanaslu. Ħanu huma mal-kumenti ta' Chris l-ewwel. Naħseb jekk ikonna nħarsu lej ma nafx similitudnijiet bej dak li tkellimna qabel u bej dak li tkellimna issa l-Italja huwa tim medjokri bħalissa fil-li niftakruh fil-glorja, fil-li niftakruh qed jirbaħ il-World Cup. Issa qed naraw tim illi dejjem aktar u aktar l-ewwel nett m'hemmx leader fil-ground. M'hemmx leader. Jekk ikolli ngħid min huwa l-leader ta' dan it-tim, qabel kont tgħid għaw 3-4 leaders. Issa lejn min inħares, nista' ngħid l-unika player li huwa salvabbli huwa Donnarumma kif semma qabli ġew u Tonali. Il-bqija, I mean. Calafiori mhux ħażin. Imma still fadallu ħafna biex ikollu il-karizma ta' leadership. Sfortunatament Barella huwa l-istess ħaġa niftħu jdejna, all right, imma Di Marco mhuwiex l-istess Di Marco illi naraw mal-Inter. Bastoni għamel spalli li fil-fema kien deċiżiv fil-bira. Bastoni għamel imma il-pożizzjoni tiegħu intlabet kienet ħażina totalment tu mill-bidu inti ma tilabux f'nofs fiċ-ċentru tad-difiża meta dana il-pożizzjoni tiegħu jilab braċċetto di sinistra kif jgħidu Italjani. Jiġifieri l-ewwel nett jiena nibda minn fuq dejjem. Jiena naħseb illi bħalma tkellimt fl-ewwel biċċa l-iktar persuna responsabbli hawnhekk huwa Grafina li qed jażel he is calling the shots, għażel lil coach Gattuso u tajdu li ma waħħax Gattuso m'għandux l-esperjenza li għandhom coaches oħra. Neħħa l-Spalletti u ma kellux kapaċi isib coach ta' stoffa. Mhix problema, jagħmel bħal m'għamlu l-Ingilterra jekk ma kienx kapaċi jsib Taljan u jsib coach barrani. Ġifieri ma coaches Taljani hemm kemm trid tajbin, jiena għalmenu nemmen. U Gravina ma jitxi reżenja. Issa biħa. Issa biħa li ma jitxi reżenja. U mar jelab ma min Gattuso? Gravina. Il-President Gravina l-ikbar pastasata qiegħed jgħid inħallu fidej il-Konsilju Ġenerali. Ġifieri meta qed iħalli fidejn il-Konsilju Ġenerali qed jgħid isma' it's up to votes. Ma issa meta jkollu ċans jixtri l-voti, joqgħod jitkellem il-min ħajati xiex, u mbagħad jerġa' sfortunatament jitlaw u s-sistema tirriċikla ruħha u terġa' tirriċikla ruħha għax hekk taħdem l-Italja u tibqa' fil-medjokrità. Irridu jsiru riformi, la ma sarux ir-riformi dawn huma r-riżultati li ġew miksuba, il-fatt li ġew miksuba dawn ir-riżultati xi ħadd irid jerfa' r-responsabilità. Jien dejjem hekk nitkellem, dejjem hekk naħsibha. Chris, kompli san kellem. Gattuso, ifhimni, nitħassru sa ċertu punt bdejt ngħid miskin dammu miskin ġo fih x'inhu għaddej bħalissa għax huwa champion ta' 2006. Ma jistax Anka Buffon. Buffon ieħor. Mela, number one ma naqbel assolutament xejn li Gattuso m'għandux jasam. Right, u ħan nispjega għalfejn. One, inti ma tażilx il-players isek qed tilab il-PlayStation skont li sem. Kellek ir-Retege, da mhux qed jilab. Out of form, der, fiż-żewġ lobiet. Right,
Bernardeschi qed jibrilla mal-Bologna, għalfejn ma jatlux. Biex jilab il-Politano, ġej minn inġeri? Għal pertenere l-gruppo. Rajt il-tervista. Imma jena ma naqbilx magħha lanqas. Le, ismani, Chris, ħanajdlek. Dawn huma kollha ċuċati medjatiċi li jgħidu fil-medja. Zaniolo, per eżempju. Zaniolo, alright, ħanajdlek oħra, il-bieraħ, tkeċċa bastoni. Alright, karma għal minu Juventin. Alright, però x'għamel? Mill-ewwel għal attakkant u tefa' difensur. Mela dar il-Bosnia qallhom, ejjew fuqna, mill-ewwel. Mela inti għax keċċilek difensur qed tilgħab bil-back five. Ma kienx kapaċi jaħseb għada jgħid isma' ħanaq l-attakkant, alright, imma ndaħħal midfielder, nilab 4-4-1. Mela jilab lek 5-3-1. Laqqas kienu jafu fejn qegħdin Italjani. Kull rispett leħ. Għal Locatelli, issa Locatelli mhux xiwaw, imma t-tajjeb tiegħu jagħmlu. Il-tajjeb tiegħu jagħmlu. Imma jaħdem ħafna. X'in għal Locatelli u daħħal il-Cristante, nofs il-gram mar il-baħar. Mar il-baħar. Għax Tonali u Barella kienu jafu li għandhom wieħed warahom li kapaċi jżomm il-pożizzjoni, Cristante. Xej, kull rispett. Għal King biex idaħħal il-Pio Esposito. Kull rispett da għadu tifel. U titfalu dik il-pressure kollha u mbagħad titfgħu jagħti l-ewwel penalty. F'dik il-pressjoni għax di ismani. Di isa final ta' Champions League kienet il-bira ta' żewġ timijiet. Dik il-livell ta' ansjetà kien hemm, jiġifieri ara l-pressure li jkollhom. Da tinsiex da għandhom nazzjon sħiħ warahom. Again, minn poġġa lil Gattuso hemmhekk. Jiena dik l-ewwel mistoqsija. Imma ħanajdlek Chris. Ta' kien il-Greċja. Il-muħat poġġi. Kien hemm ħafna minn poġġi. Brejti Poġġeja qed jgħidilna kien hemm Ancelotti available u spiċċa mal-Brażil f'nazzjoni. Imma żomm. Dik kon ġejja jien. Gattuso poġġa fil-kariga għax l-ebda coach ta' livell ma rid jieħu dak l-inkarigu. Ekku, konġek mhux hekk. Alright. Ranieri rrifjuta. Pioli rrifjuta. Għalfej rrifjutaw daw. Is-soltu li tkun il-coach tal-Nazzjonal Taljan kisu di cherry of the cake tal-karriera ta' coach Taljan. Għalfej f'daqqa waħda ta' fil-li għandek il-Lippi, Trapattoni, Conte, Mancini, għal-kem jina għalija Mancini qatt ma rebaħ xejn. Alright, li fil-Euro. Alright, għalfej f'daqqa waħda ħadd ma rid jieħu dal-inkarigu. Għax jafu d-diżastru li hemm. Again, id-diżastru minn fejn jibda. Jafu li il-possibilità li jikkwalifikaw għal World Cup kienet remota ħafna, allura ħadd ma jieħu dik ir-responsabilità li jispiċċa impenġi bħala loser. Id-diżastru jibda minn nuqqas ta' riform, id-diżastru jibda b'ħames clubs illi qegħdin hemm fis-serja u qed jipparteċipaw fiċ-Champions League illi laqqas waslu sal-quarter finals. Jiġifieri dawn huma affarijiet illi tajjeb illi nniżluhom u dawn huma parti daqs biex insemmu kemm huwa medjokri, kemm qed isir medjokri il-lig Taljan. U minn fejn qegħdin jintażlu il-maġġoranza tal-plejers mill-lig Taljan. Ħanżit waħda fuq għadi, issa irrelevanti li jinsertaw kienu l-Inter darba, imma fejn qatt timmaġina li tim Taljan se jiġi eliminat minn tim Norveġiż. Jew kellha lin-Norveġja tagħti erba' lit-Taljani. Mela. Ismani, ara. Antonello, ħanajdlek. L-Italja, alright, qabel kienu jiddominaw ix-xena tal-futbol Ewropew Mondjali għax kellhom il-klabs tagħhom saħħithom. Mindu għamlu minn kollox, issa mhux qed nitkellem hekk għax Juventin, qed inkun suġġettiv. Mindu għamlu minn kollox biex jippruvaw ikissru l-Juventus, kissru il-futbol Taljan. Ġiethom tajba dik is-sena rebħu l-World Cup, alright, f'nofs dik il-kontroversja kollha li nqalat, però minn dakinhar apparti il-miraklu li għamel Vialli, għax għalija Vialli ruħu kienet tiġajda mat-tim Taljan biex jirbaħ l-Ewropew fi-2021 għalkemm kien għadu ħaj. Jekk tippermettili Roberto, jien iktar ngħidlek xi ħaġa oħra, rigal minn Gareth Southgate naħseb li kienet. Ma neħtlux dik issa. Mismani, kienu waslu fajna xorta, kienu għamlu. Ma neħtlux dik, alright. Imma u kellhom team spirit b'saħħtu, għax forsi anke Vialli bdew jaraw li se allura dak affettwhom fi dressing room.
Però minn dakin, minn ġifieri aqta 2006 u 2021, il-bqija Taljani, falliment. Falliment. Kemm ilu ma jirbaħ tim il-Champions League l-Italja? Kemm? Mill-2010. Mid-2010. Allura, mhux ċajta ta' 16-il sena, qabel kienu jirbu tazzi kollha Taljani. 3 tazzi. Kull sena. Hemm problema kbira għax hemm nuqqas ta' riformi, hemm ħafna burokrazija kif xi ħadd semma aktar kmieni. Hemm bżonn li jintaqgħu kulħadd qed madwar mejda u jiġu diskussi il-problemi kollha li hemm, inkluż riformi fis-setturi tal-lower leagues, riformi fis-setturi fejn jidħlu referees, għandek il-refereeing system qiegħda taħt kommissarjato li hija gravi, jekk wieħed joqgħod jiftakar li tkun taħt kommissarjato hija gravissima. Li daw għandhom sens ta' instabilità aktar mill-vant nofsari kważi. Meta toqgħod tara, mbagħad aħna Malta mmorru nġibu mis-sistema tagħhom, ma jimpurtax. Ma dika xi ħaġa li ġiet diskussa qabel. Mbagħad għandek lower leagues, timijiet ifallu, mbagħad jerġgħu jiġu ripeskati Alla jbierek. Daw huma n-nuqqasijiet li qed ikollhom is-sistema Taljana. Is-sistema Taljana titpoġġi bil-qiegħda u tajt isma' ejja niftehmu kollha f'daqqa u nagħmlu riforma. Jekk hemm bżonn nibdew serja ta' 16-18 il-tim, mhux 20 tim, b'diġà qegħdin f'Marzu għandek 9-10 timijiet ma jafu li mhumiex ħajħlu fl-Ewropa u jafu li huma salvi. Mela, fuq Chris, ħalli narrakkuntalkom storja li blajnuna tal-grafika u kol sejra narawha flimkien. Jiġifieri, u ninsab ċert li xi ħadd bħal Roberto din l-istorja ħadd inżidlu ftit tasel ukoll. Fl-2011 hemm ċertu persuna bl-isem ta' Roberto Baggio li mhuwiex l-aħħar wieħed li tfaċċa fil-futbol, li dak iż-żmien kien qed jokkupa l-kariga ta' President tas-settur tekniku ta' Coverciano. Baggio flimkien madwar 50 kollaboratur ippropona ktib ta' 900 paġna qed ngħidu mhux 50, 900, bil-proposti li setgħu ipoġġu l-futbol Taljan fil-livell ta' dak Spanjol u Ġermaniż tal-lum il-ġurnata. Dawn il-proposti kienu jinkludu rifondazzjoni fis-settur taż-żgħażagħ, scouting dettaljat, qed tarawhom fuq il-grafika, coaches magħżula skont il-kompetenzi tagħhom, innovazzjoni tal-metodi użati u introduzzjoni tal-valuri etiċi fiċ-ċentru tekniku ta' Coverciano. U x'ġara minn dal-proġett? Ġie allegatament irrifjutat. Mhux baqa' fuq l-iskaf appoġġewtu kaxxu, Chris. Kwarta wara li ġie proponut, kwarta wara. U dan wassal biex Baggio eventwalment irriżenja mill-kariga li kellu fl-2013 li fil-fema tiegħi hija xi ħaġa skandaluża. Eżatt, ġifieri. U da Roberto Baggio nafu kemm għandu mħabbat tim nazzjonali Taljan. Roberto ħanibda bik. U mbagħad inkompli Joseph Chris. Għax naf li Baggio għal idolu tiegħek bħal li wet mill-idoli tiegħi. Kullum xabat titla fuq is-social media, però ħanejdilkom ħaġa. It-Taljani huwa pajjiż b'kull rispett ta' injorant. Anka jkollhom riforma bħalma kellhom issa kostituzzjonali ukoll ma tgħaddix. Aħseb wara fil-futbol. Il-burokrazija erditu il-futbol Taljan. U tantu hekk. L-aħna nerġa' nsemmija din. L-Inter u l-Milan ilhom japplikaw għal biċ-ċart biex ikollhom il-ground tagħhom bħal m'għandhom klabb soħra. Il-fuq minn 20 sena issa tawilhom fil-ħarifa li għadda. U jista' jkun li għadda taħt appell, sinjuri, biex taraw il-burokrazija fil-futbol tal mhux qed ngħidu ħalmuxi
u bil-gumata bil-isma tkunu lejn kulħadd, l-Inter u Milan ġiex powerhouses suppost tal-futbol Ewropew. Lanqas għandhom Speċjalment il-Milan. biċċa ground. Biex inkompli mal-argument. Ħansaqsi mistoqsija. Kemm hemm klabs Taljani jagħtu ċans liż-żgħażagħ? Dik oħra. U dik anki Sakki tkellem fuqha. L-Unja laqt minn sena nawgurawlu. Kellem fuqha wara l-ewwel eliminazzjoni. Ismani, kien hemm artiklu llum fuq Sport Mediaset meta bew jipproponu xi isir għax ovvjament kulħadd tissaħreġ bit-teoriji ta' x'għandu jsir u ma jsirx. Jiena waħda mill-affarijiet li naqbel hija li kull klabb jrid ikollu l-under 23 tiegħu tikkompeti fis-Serje G. Alright, ħalli daw il-plejers iż-żgħar ikollhom ċans jilagħbu futbol professjonali. Hemm clubs diġà. Imma mhux Bħal Juventus, Inter, Atalanta. Il-Milan Futuro. Il-Milan Futuro. Però jekk inkunu rridu inkunu realistiċi. Fejn qed jispiċċaw daw il-plejers? Le, fej ħajkollok tim bħal Barcellona li għandu plejer bħal Jamal ta' 16-17 sena jilgħab regolari mal-11. Fej ħassibu f'Italja? Imkien. Bartazaki. Right, imma b'kombinazzjoni għax weġġalkom il-left-back bidej jilgħab regolari dak. Ma jagħtux l-Italja ma jagħtux. Ħadlu postu. Alright, però ismawni, ħanejt ħaġa żgħira parentesi fuq il-logħba tal-bieraħ. Il-bieraħ, anka bil-kummenti li taw qabel il-logħba, It-Taljani kienu imwerwrin u fil-ground deru mwerwrin. L-importanti li għadna nifirħu għax għaddew il-Bosnia u Wales li ħanajt oħra fuq għadita kieku t-Taljani ġew ma' Wales kont konvint li kienu ħajnqalgħu. Right. Il-bieraħ it-Taljani kienu imwerwrin. M'hemmx kelma oħra u anke l-pjan kif lab Gattuso kien imwerwer. Fej qatt inti tara kont tara t-Taljani qabel imorru l-Bosnia jiddefendu. Fej kont tara t-Taljani jiddefendu qabel. Alright. It-Taljani tilfu l-istatus tagħhom ta' powerhouse fil-futbol, illum saru tim medjokri. Alright, m'hemmx tara. Ma nistax nifhem kif għadhom 12 jiena fil-rankings mondjali. Issa jinżlu. Hija xi ħaġa terribli ġifieri li l-Italja għaddejja minnha u kważi l-futbol mondjali għaliex meta pajjiż bħal l-Italja jitliflek dak l-appil meta ilu iktar minn 100 sena jagħti dik il-sbuħja kollha, dawk it-talenti kollha fil-passat, issa jekk toqgħod tara minn fejn jistgħu jġibuhom il-plejers. Għandek plejers li saħansitra qed imorru jilagħbulek mal-Borussia Dortmund ma' timijiet Ġermaniżi għaliex? Għaliex iħossuhom illi ġewwa pajjiżhom stess dawn m'għandhomx futur għax ħajjiġu blukkjati minn plejer dinosawru illi se jmur jilab minn flokhom, sempliċement għaliex għandu l-isem. Issa, Modric huwa plejer kbir, iva, enormi, monumentali, però jiena nippretendi li ġo Serje A, Modric jidħol jilab l-aħħar kwarta forsi. Plejer kbir, ta' ġifieri toħodlu nix ħażin. Imma għandu 40 sena. Għandu 40 sena. Il-pasta la Liga dan ma kienx kapaċi ikompliħ. Allura għandu jmur, nippretendi li jmur jilab fl-MLS dan, jmur jilab fis-Saudi League, mhux is-Saudi League saret aħjar, ara x'qed jagħmel issa Tayyip Erdogan ġo Turkija, Tayyip Erdogan niżżel it-taxxa lill-plejers tal-futbol biex jiġu ħalli jibdew jilagħbu u lill-klabs. X'qed jagħmlu biex daw jinvestu u t-Turkija ssir ħabb tal-futbol. Imma l-Italja minflok tgħin il-politika, minflok ikun hemm l-interlokutori bħal huma bejn nies bħal Gravina u daw it-tip u l-politiċi ma jkun hemm xejn, laqqas dialogu hemm, laqqas dialogu mas-supporters, laqqas dialogu mal-medja, inti jekk tara l-kretinata li kien hemm il-bieraħ fuq fil-press release, jien bdejt ngħid imma din x'qed nisma' fantaxxjenza, x'qed nara jiena bajnejja. Jiena dak possibbli. Issa mhux ngħid jiena li jrid jagħmel. Chris. Ir-responsabilità
Ismawni. Għax l-ewwel smajthom titkellmu fuq il-Nazzjonal ta' Malta u l-Under 17 u ngħid kemm għalaw goals dal-ġimgħa eċetera. Alright. Ħarsu lejn min imexxi in-Nazzjonal tal-Italja u l-Under 21. Min huma? Żewġ coaches li one reputation hopeless. Stil hopeless. Alright. Baldini għamluh coach tal-Under 21. Ekku. Bida jagħmel att ta' benefiċenza, jikkoċja klab minn għalija l-Peskara, minn ma jieħu solta kellhom problemi finanzjari. U għax ħadd ma rridu fis-Serje A. Eżatt, alright. Qabel kien ikollok il-Maldini, il-Zoff, alright, imexxu l-Under 21 tal-Italja kien fiha ċertu valur. Xorta sejri aħjar mill-li fil-passati. Jien nemmen l-Italja hemm talent. Imma il-talent f'ċertu moment qed ikisruh. Dik il-problema. Il-problema hi x'kien inti tiġi biex tagħmel il-qabża mis-Serje B għas-Serje A. X'kien inti kollok dawk l-20 sena. Jiġi inti titmur għand klabb kbir u jalquk mill-ewwel lill-palestra l-bieraħ li kieku taħ l-opportunità illi jilgħab mill-bidu jiena nemmen illi kien ħafna aktar. Fim minnhom il-presentatur fl-extra time, jew fit-tieni ħaf xinħarġu, qal palestra kambja poco la partita, kif daħalu għamel id-differenza u dan għadu żgħir. La paħjar minn plejers li ilhom jilagħbu hemm żmien bħal Brespa kollu lejn Barella, lejn Di Marco u hekk. Issa fuq ta' Bastoni kienet ħamra. Però mhuwiex 100%. Iva, però Chris ħanejlek waħda, sa forsi intom, aħna kollha fissati fuq il-futbol. L-unika plejer li kont naf jiena tal-Bosnia kien ovvjament Ziyech għax kien naf l-Italja ma' Roma mal-Inter u mas-City. L-oħrajn ibqija kollha Kapovic, Topovic u hekk. Ġifieri jiena qasbis nafhom daw, ġifieri onestament meta inti tara ċertu ismi fid-dinja tal-futbol bħal Di Marco, Barella, Tonali, Calafiori, kontra daw erba' titfal tal-Bosnia u tispiċċa tiġi tinqala għalija hemmhekk tur il-problema. U l-problema qiegħda minn fuq. Gravina ħa il-Federazzjoni Italjana fideh mill-2018. Sewa mill-2018. Jiġifieri mill-ewwel darba illi l-Italja ma kwalifikax għat-tazza tad-dinja. Minn hemmhekk rebħu l-Euro għax Alla ħabbhom telawna għal fuq, minn hemmhekk lura reġgħu qabdu d-downfall. Jiġifieri, inutli orrajt forsi. U jgħid ir-riformi, Eżatt, issa jiena onestament, Gattuso l-ikbar idolu tiegħi. U forsi kraduk minn biex kun coach tat-tim nazzjonali Taljan. Alright, il-bieraħ kif Roberto Vero għamel ċertu sabżbali, però again, min ħajjiġi bħalissa f'dik il-pressure jikkoċa lek it-tim. Ġus, ħanterrompik. Right. Però jekk ħadd marid jiġi, ma mhux għal Gattuso ta' kull rispett. Ma min kien ħajmu. Mura l-coach barrani, kif jagħmlu Insib barrani. Mela mura Ingilterra sabu l-tukel. Sema kontellum l-Italja issa bdiet ukoll. Konta mhux diġà kien? L-Italja issa bdiet ukoll pressjoni issa ran għal Simone Inzaghi. Simone Inzaghi. Ta' żgur li ħajjeġilek bit-23 miljun li għandu fis-Saudi Arabia. Isma'ni ton. Jien dil-ħaġa anke tara l-ġurnalisti Taljani. Gattuso inkolpevole. Kull rispett. Kif jista' l-futbol Taljan imur il-qudiem jekk mill-ewwel għadek tinqala ma tħallx għall-World Cup u l-coach tgħidlu inkolpevoli. Insemmilek żballi ieħor Bastoni u Calafiori. Ma jistgħux jilagħbu flimkien. Ekku. It-tnejn xellugin u ma jistgħux jilagħbu flimkien daw. X'għamel il-biera biex jilagħbu flimkien? Tefa' l-Bastoni fuq il-lemin kontra saqaħ. U għamel dak il-fawl. Eżatt, rajt. Hemmhekk turi kemm mhux coach. Tefa' l-Politano jilab il-fażi difensiva u offensiva fl-istess ħin. Meta fil-verità kellu plejer bħal Palestra illi nemmen illi seta' jagħti kontribut aħjar. Imma again jirrifletti dak illi qed jgħaddi minnu l-futbol Taljan ma fdax plejer żagħżugħ imma f'da
plejer b'esperjenza, all right, mhux qed ngħid li Politano għandu xi ħaġa ħażina, jilgħab man Napli huwa plejer tajjeb, Palestra jilgħab mal-Cagliari għandu 20, però jiena qed insegwi ħafna is-serja il-lobit kollha kważi u nista' ngħidlek li Palestra huwa plejer li jiena nixtiequ mat-tim tiegħi. Chris, ismani. Xil Madonna jismaw ta' Politano. Politano, jekk tilagħbu il-bot mill-las ta' avversarja, qed naqqaslu 75% mill-potenzjal tiegħu. 100%. Mela da labu wingback. Mela da kif qed inti tikkaverja l-linja kollha. Mela da niżel jiddefendi. Rebħu l-ballu Taljan, se kemm reġa' wasal fil-kaxxa l-oħra dan ħeleb miskin tilgħu nieżel. 3. Kellu l-Kambjażo. Għalfejn ma labx il-Kambjażo fuq il-lemin. Jekk jitilab bil-fors il Demarco. Alright, Kambjażo jilagħba dik il-logħba. Ekku. Alright, jekk rid plejer tal-esperjenza. Ma laqqas biss daħlu. U l-ewwel logħba l-qasajjatlu biex tara kemm hu moħħu sew dal-coach. Mejja ngħidu ħalli ma kienx forsi 100% fit Kambjażo jew whatever. Kienet deċiżjoni tattika li ma żdux. Mela Oħra bil-fors irid jilgħab il-Mancini, il-xismu għaw il-Calafiori u l-Bastoni. Għandek Buongiorno, Gatti bit-tajb u l-ħażin tiegħu u ma Gatti huwa Romagnoli. Gatti għamel żewġ interventi vera tajbin fl-opinjoni tiegħi. Jiġifieri kien wieħed ukoll minn dawk li kien qiegħed jagħti l-kontribut tiegħu fil-konfużjoni ta' Zenica. Li nħossu illi kien hemm kif tkellimt inti sens ta' isma' biża' kbira u nuqqas ta' konfidenza kbira qabel kif kont tara t-Taljani dak li jkun jekk ikun hemm tim nazzjonali kien jibża' għaliex huma l-Italja. Illum il-ġurnata Il-ġurnata kważi jifirħu għax jiġu mal-Italja. Dik spiċċat għaliex l-Italja saret dak li fl-Italja stess jgħidula provinċjali. U dik hija ħaġa allarmanti. Ma dik ġaba gravina u ħadd aktar, ġifieri. U s-sistemi tiegħu. Jiena fuq jixtaq tgħid ħaġa issa. Skużawni, qiegħed jissemma Malagò. Personalment naħseb illi Minnu? kienet jissemma Giovanni Malagò li jista' jieħu post Gravina fil-Federazzjoni. Jiena personali ħan issuġġerixxi isem ieħor li jista' jkun utli għall-kawża. Paolo Maldini. Ton. Jepp ukoll. Ħansa ħan ikkummenta fuq dal jattejt inti. Alright. Jiena lija la Ċikku, la Peppu u laqqas Ġwanni. Sistema. Ejt ikun hemm proċess li hu fit-tul. Min irid jilħaq President irid jippreżenta pjan konkret ta' 5-10 snin u fuq dak il-pjan mbagħad id-delegati jivvutaw. Mhux jissemma isem, ejwa dak tajjeb ġibu għamel lilu. Ejt ikun hemm xi ħaġa konkreta. Pjan fit-tul. Again. U għalissa jkun kommissarjat. Tagħmel sens. Ekku, u ħaġa oħra li xtaqt forsi nallaċċja ma' Roberto huwa illi il-president li għandhom jażlu huma presidenti illi jgħidu isma' ħajkonna dawk li jissejħu KPIs and the buck stops with me. Forsi qed nitkellem daqsxejn bil-punto di vista azzjendali jew jekk inti ma lħaqx ċertu targets wara ċertu żmien. Użani san warra mhux marbutin ma' tal-poter u din mhijiex. Il-ħaġa hija jiena t-tort intih lill-Kunsill tal-Federazzjoni Taljana għax hekk vera jħobbu l-klabb Taljan. Filli għandek timaw, filli kull Euro World Cup jieħdu daqqa l-isfel u jibqgħu ma jagħmlu xejn. Hemmhekk twil kemm il-problema hija gravi. Ismani ġus, ħanajdilkom. Mhux għax jien xi esperta. Jien nemmen l-Italja waslet f'punt. Biex il-futbol jerġa' jqum fuq saqaħ, iridu jpoġġu bil-qiegħda l-Assoċjazzjoni tal-Futbol, il-klabs u l-Gvern. Ekku. U tiġi maqbula
strateġija fit-tul kif anka l-gvern ħajaġevola l-klabs Taljani biex jerġgħu jqumu fuq saqajhom. Jekk il-klabs ħajibqgħu jgħumu kontra l-kurrent burokratiku li hemm fl-Italja, jista' mhux jiġi min jiġi għax ma jirdurruh. Hawnhekk Il-klabs m'għandhomx tort, il-Milan u l-Inter kif qalu ilhom jippruvaw flok kif qed tgħid inti it-tmexxija Taljana tara illallu daw qed jieħdu interess. Ejja ħallimna xaħnu l-isem tal-Italja l-fuq. Iskom iktar kambetti biex ma jsir xejn. Hekk qed isir fl-Italja. 20 sena kienu ilhom. Għandu jsir bħalma jsir il-Qatar, għandu jsir bħalma jsir is-Saudi Arabja, għandu jsir bħalma jsir qed isir bħalissa minn it-Turkija, għandu jsir bħalma jsir tinsewx biex mar Kante jilab mal-Fenerbahce, taf minn indaħal il-President tat-Turkija, Erdogan, biex imur jilab mal-Fenerbahce, dan kollu, u għen iffaċilita it-transfer mal-FIFA. Ġifieri daħal interlokatorju biex dan it-transfer iseħħ. Apparti minn hekk, hawn bosta pajjiżi illi il-gvern anka u Malta samaj qed jiffaċilitaw il-futbol, qed jgħinu permezz ta' ammonti konsiderevoli, qed joħolqu riżorsi, qed joħolqu kollha, però l-Italja jien nemmen li tanti imnawra s-sitwazzjoni bħalissa illi l-gvern ma jrid jintaqa' mal-stakeholders. La l-stakeholders donhom ma jridu jintaqgħu kollha flimkien u jiddeċiedu jieħdu deċiżjoni. Għax isu kulħadd jibża imiss din il-hot potato, kulħadd jibża jgħid isma' allura x'għamlu, tilfu l-appeal, tilfu kollox. Meta għandek pajjiżi oħra li qegħdin diġà għandek pajjiżi bħal Portugal qegħdin fil-quarter finals tal-Champions League u l-Italja laqqas għandhom tim wieħed taf dik hija xi ħaġa li tibqa' tissemma u dinha tirrifletti mhux mill-klabs biss, mhux tort tal-klabs, nerġa' ngħid, tort tal-medjokrità u l-mod ta' kif qed jiġu ġestiti għax daw qegħdin jagħmlu l-mirakli kważi ħafna drabi bl-ammonti żgħar ta' flus li għandhom. Għax kieku jiġu faċilitati mill-gvern, daw 100% ħajkollhom it-triq fil-witax, diġà għandhom il-marketing huwa kbir u jiġu powerhouses aktar milli huma ġol Ewropa kollha. Dan anka biex tixtri klabb l-aħħar darba, bdejt nara ipprova jixtri Finlandiż lill-Inter. Id-due diligence li ħolqulu, dan qed nitkellmu fuq snin ilu bej transizzjoni bej Torri u Zang. Kien qabel kien kellu l-Nokia dan. Dana biss is-sitwazzjoni li qalawlu jew meta kienu qed jippruvaw jaqdu sa kooperattiva u klabb oħra ta' anka mill-Milan u klabb oħra. Jiġifieri daw huma sitwazzjonijiet illi huma allarmanti hu. Jiġifieri dawn jekk tinżel serje B u serje C, l-affarijiet qed isiru għar u għar, jiġifieri għandek timijiet illi sena wara sena ifallu u mbagħad jerġgħu jiġu ripeskati, m'għandhomx flus biżżejjed, ripeskaġġo. Morru waraw jiġifieri kemm tridu. Probabbli it-tim li kien ħajixtri Joseph Portelli kien ħajjiġi ripeskato, jiġifieri just saying. Issa ovvjament ma nafx kienu id-dettalji kollha, wieħed għadu jrid isaqsi u jara fuq dawn l-affarijiet, però għalfejn Joseph Portelli ma provax ikompli jixtri lin-Noċerina, jiena naħseb li ifhimni xi tip ta' wise move u xi ħaġa li orkitu għajnu kien hemm. Issa dan intraprenditur Malti li xtaq jixtri klabb tas-Serje D u wkoll sab balla problemi, aħseb wara meta tiġi biex ikollok klabb tas-Serje A. U minnhom tittieħu il-plejers tas-Serje A. Mela, grazzi hemmhekk Chris tal-kummenti tiegħek, sfortunatament il-ħin tar għal-programm tal-lum. Grazzi ukoll il-Roberto u l-Joseph, insomma, grazzi lit-tim kollu ta' botta u risposta l-lum rnexxilna ntellaw dan il-programm straordinarju fi ftit sigħat.
Grazzi kbira wkoll tmur il-sponsors tagħna, il-Katalan Ejabet, Paper Avenue, The Barber u Uża Sfużon, ħeġġukom biex tużaw is-servizzi tagħhom biex indirettament tkunu qed intejnu l-kamra sportiva tkompli tella diversi kontenut ta' level. Infakarkom ukoll li dan il-programm noftet ikun fuq il-YouTube channel tagħna forsi nħaqtu issa u tixtiequ terġgħu taraw fil-komunità tagħkom tinsewx taf subscribe ħalli ukoll ukoll ma titilfux hemm il-kontenuti kollha li qed intellaw. Qabel ma nagħlqu hemm xi ftit avviżi tal-parroċċja nsejħulhom hekk. Roberto, innafu li inti wkoll għandek karriera alternattiva bħalissa, nafu li għandek avveniment ġej dal-waqt forsi tixtieq tgħidilna naqra xi ħaġa fuqha? Nhar is-Sibt hemm avveniment ħajsir Heart ġewwa Uno Village. Jiena u żewġ DJs oħra ħankunu qed indoqqu ovvjament għal min ħajattendi. Dak kollha li jixtiequ jattendu ovvjament jistgħu jagħmlu kuntatt miegħi. Mun nagħtihom aktar dettalji però li żgur li ħajndaqqu all time classics bħala tracks li ovvjament ikopru snin 70, 80, 90 u l-aħħar 26 sena. U ħajkun avveniment li ovvjament wieħed jekk jiġi ħajhu pjaċir. Tajjeb ħafna nawgurawlek ukoll għal dan l-avveniment. Infakkarkom li għada jina u Roberto nkunu qegħdin available għal xandira rekordjata tal-programm Tbassir fit-8 u mbagħad nhar is-Sibt jien se nkun qiegħed fl-Istedju Nazzjonali biex ukoll naġġornakom fuq iż-żewġ semifinali tal-Meridian BetFA Trophy li ser ikollna bejn Gżira United u Naxxar Lions u Valletta Birkirkara. Valletta Birkirkara li jekk ma jinqala xejn se tkun wieħed miż-żewġ argumenti li se niddiskutu fil-programm ta' nhar it-tnejn li ġej fid-9 flimkien mal-logħba Inter Roma. Sakemm nerġgħu niltaqgħu għal programmazzjonijiet futuri tal-kamra sportiva, jien Antonello Bela ma tfadal xeħlif nirringrazzjakom tal-lejla kontu magħna f'numru kbir ukoll, xi ħaġa nieħdu pjaċir ukoll illi minn programma li botta u risposta qiegħed jikber fl-attendenza wkoll u fil-views tagħna. Il-lejl tajjeb u ħudu ħsieb.